Dan iċ-ċentru għal tfal b'diżabilità fil-belt ta' Bonga fl-Etjopja jaf ħafna lill-ġenerożità tal-Maltin u l-Awċin u eżempju wieħed tal-wird kbir li ħalla b'ħidmietu is-saċerdot Awċi Dun George Grima li 36 sena ilu waqqaf il-Moviment Missjonarju Ġesu fil-Proxmu. Din il-ħidma s-suktatu llum qed ikkoordina l-moviment Dun Alex Kawki. Ma TVM News stqar li għandu s-serħan il-moħħ li dan iċ-ċentru għal tfal b'diżabilità jinsab f'idejn sodi għax qed jitmexxa mill-Brothers ta' Mother Teresa. Fi żjara li għamel dan l-aħħar lil uħud mill-proġetti li jiffinanzja l-moviment, Dun Alex Kawki iltaqa' mar-realtà tal-malarja li ma kienx teżista qabel f'din il-parti tal-Etjopja u qed tikkawża bosta mwiet. Fil-fatt meta konna hemm qed inżuru parroċċa hemmhekk, il-kappella qalilna stennew niftejta x'għandna funeral u kien ta' tifel li kien abbati hemmhekk fil-knisja hemmhekk stess tal-parroċċa u kien miet ta' 12-15 sena. Jiġifieri hija xi ħaġa impressjonatna ħafna. U mbagħad iltqajna ma' ħafna nies jgħidulna jiena ħija miet jew ommi mietet jew għandi tfal morda. Dun Alex Kawki qal nhar il-Ħadd fosthom permezz ta' Television Malta, il-Moviment Missjonarju Ġesu fil-Proxmu se jiġbor fondi biex jixtri u jwassal mediċina li tilqa' għall-malarja. Żied jgħid li mill-flus li se jiġbor fil-maratona, il-moviment se risostni wkoll il-bosta ħidmiet oħra li jwettaq fosthom li jitma' lil aktar minn 23,000 tifel u tifla fqar kuljum u jipprovdilhom edukazzjoni bikrija f'ċentri ta' kindergarten. Dun Alex qal li qed iħarsu wkoll lejn inizjattiva li bija jipprovdu impjieg fl-agrikoltura lil ġenituri ta' dawn it-tfal. Dan ser isir fegħliq dejn iċ-ċentri tal-kindergarten. Ġifieri f'dawn il-postijiet aħna ngħinuhom bi proġetti ta' li jkun hemm il-kafè li jrabbu l-baqar, li jrabbu n-naċ, jagħmlu xi frotti ieħor bħal mango pereżempju, xi ħxejjex oħrajn, te ukoll għax huwa ambjent tat-te ukoll hemmhekk u ma jippruvaw ġifieri jkunu jaqalgħu xi ħaġa tal-flus għalihom u wkoll midħul jgħin ukoll għall-kindergarten. Dun Alex Kawki tħajr lill-poplu Malti li quddiem dawn is-sejħiet jagħti mill-qalb u skont il-mezzi tiegħu.